Skurtat minn sħabu bil-muturi, Michael Sciberras għamel l-aħħar vjaġġ tiegħu f'din id-dinja lejn il-Knisja ta' Giezu fir-Rabat. Ir-Rabat il-post li fih trabba flimkien mal-ġenituri tiegħu. Il-Knisja l-kemm żgħira laqgħet fiha ammont kbir ta' nies li nġabru biex jagħtu l-aħħar tislima lil Michael. Maħbub minn ħafna b'mod partikolari minn Martu Joan, li bl-imħabba li kien hemm bejniethom ġabu fid-dinja tifel li ta' sentejn u nofs tilef l-missieru. Il-patri Gwardjan Paul Galia tullom elija kellu klim ta' tifħira l-Michael li deskrivih bħala raġel biżel li wara rispett kbir lejn ta' madwaru. Għaliex permezz ta' Michael il-mulej ġabanna daqshekk. Daqshekk folla numerusa. Forsi ħuti, il-kelma tagħna m'uridniex inhu l-iskop tal-ħajja tal-bniedem. Michael tilef ħajtu f'ħabta ħedon ma' karozza fit-triq notabbli ħattart f'inċident li seħ is-Sibt kmieni filgħodu. Huwa li kienet isuq mutur instab mejjet ħames sigħat wara l-inċident fuq siġra li hemm fit-triq.